Fil-proposti tagħha l-budget tas-sena d-dieħla, il-GRTU tajt li l-kontijiet tad-dawl u l-prezz tal-gass olew b'mod drastiku u qed għanqlu tħassib serju dwar il-kompetittività tal-intrapriża Maltija. Il-GRTU tajt li l-prezzijiet tad-dawl u tal-gass huma żewġ kwistjonijiet li qed joħolqu tħassib għall-industrija u n-negozju f'pajjiżna. Tajt li l-intrapriża f'Malta ma tistax tieħu r-ruħ minħabba spejjeż li qegħdin il-ħin kollu jiżdidulhom fil-qasam tal-enerġija. Fid-dawl ta' dan, fil-proposti tagħha l-Budget 2013, il-GRTU proponiet li jkun hemm rata fissa ferm aktar favorevoli fuq il-kontijiet tad-dawl għall-intrapriża. Il-GRTU tajt ukoll li l-ispejjeż imposti lokalment mill-Gvern huma ħafna u dawn qed innaqsu s-sostenibilità tan-negozju. Iżid li n-negozji qed isibuha diffiċli biex ilaħqu mal-ispejjeż tal-operat. Il-GRTU tajt li r-regolamentazzjoni imposta fuq in-negozji qed jagħmluha impossibbli li intraprendituri li waqgħu lura fi ħlas ta' taxxi u ħlas ta' self jirnexxilhom b'suċċess iqumu fuq saqajhom.